Merħba għal din il-Quddisa. Jina Father Christopher Vella, Ġiżwita, noqgħod fejn l-Università ta' Malta, fejn naħdmu ħafna mar studenti, u nieħu ħsieb iċ-ċentru ta' Spiritwalità Injazzjana, fejn noffru rtiri u ngħinu lin-nies biex isiru jafu iktar lil-Mulej mill-viċin. Ejjew nibdew din il-Quddisa tagħna billi npoġġu lilna nfusna fil-preżenza tas-Santissima Trinità, fl-isem tal-Missier u tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tagħlla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni induru lejn Alla, narfu li min għandu tiġina kull ħajja. U allura induru lejh u nitolbuh il-ħnina. Inti triq li twassalna għand il-Missier, Mulej ħnina. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, Mulej ħnina. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bil-ħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, sal-lum stess, kull meta wlied Iżrael jaqraw il-liġi ta' Mosè, hemm velu fuq qalbhom. Dan il-velu jitneħħa meta jerġgħu lura lejn il-Mulej. Għax il-Mulej huwa l-Ispirtu, u fejn hemm l-Ispirtu tal-Mulej hemm il-ħelsien. Aħna lkoll li b'wiċċna mikxuf nirriflettu bħal f'mera il-glorja tal-Mulej. Qegħdin ninbidlu fl-istess ġbija minn glorja l glorja skont ma jagħtina l-Mulej li hu l-Ispirtu. La darba l-ħniena ta' Alla aħna għandna dan il-ministeru ma naqtawx qalbna. Jekk imbagħad l-Evanġelju tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu, dawk li Alla ta' din id-dinja dalmilhom il-moħħ tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jarawx jid-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li hu x-xbija ta' Alla. Għax aħna l-Ġesu l-Mulej qegħdin inxandru u mhux lilna nfusna. Aħna maħniex ħlief għaddejja tagħkom minħabba f'Ġesu Kristu. Dan Alla li qal ħajjiddi d-dawl mid-dlam dak li hu idda fi qlubna biex jagħtina d-dawl tal-għalfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr mill-Alla. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-Mulej jisliem ixandar, ribi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. It-tjieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Il-Mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Nagħtikom kmandament ġdid jgħid il-Mulej, bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu lil xulxin. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna ħjar minn dik tal-kittiba u l-Fariżej, ma tidħolux fis-saltna ta' smewit.
Smajtu x'intqal in-nies ta' dari la toqtolx. Mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jiena ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħoħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħoħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu iblaħ ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-altar u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. Ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-altar u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk, imbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq. Li ma jmurx jetik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn l-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifkir lilek Kristu. Inti meta tkun qed issuq fit-triq tħares lejn il-ħajt jew lejn il-crash barrier jew lejn it-triq. Min relazzjoni tiegħu ma' Alla dwar dak li għandu u m'għandux jagħmel, ħsibu ġifieri qisu fil-liġi kif smajna fl-ewwel qari għandu velu fuq qalbu, velu li jostakola r-relazzjoni tagħna ma' Alla. Qiegħed isuq waqt li qed iħares lejn il-ħajt jew lejn il-crash barrier. Però Ġesu llum qed jistedinna biex induru billi nħarsu lejn it-triq bejn lejn it-triq, billi nsuqu billi nħarsu lejn it-triq. Smajna lil Ġesu jgħid illi ġie wassal il-liġi u l-profeti għall-milja tagħhom fil-qari tal-bieraħ, fil-Vanġelu tal-bieraħ, u tal-lum ikompli miegħu. Issa jagħtina xi eżempji. L-ewwel wieħed li jagħti huwa dan dwar il-liġi la toqtolx. Ġesu jgħid illi aħna ma rridux niffukaw biss fuq dak li m'għandniex nagħmlu, li ma noqtlux f'dan il-każ, imma li neżaminaw lilna nfusna dak li hemm ġewwa qalbna, il-ħażen li hemm ġewwa qalbna li jista' jwassal għalina biex nagħmlu l-ħażen. Hekk aħjar taħdem fuq il-korla li għandek ġewwa fik, il-weġaqat li għandek f'qalbek. Taħdem fuq dak kollu li b'xi mod jista' jwasslek biex tobot lil ħuk u biex anke jekk ma tasalx biex toqtlu, imma tkun qed tistieden il-ħażen ġewwa fik. Aħdem fuq dak li hemm ġewwa biex imbagħad l-aġir tiegħek ikun tajjeb. U allura tkun qiegħed minflok tfittex u tħares lejn il-crash barrier waqt li tissuq, tħares lejn it-triq. Imma min se jurina t-triq, l-triq li għandna naqbdu? Ġesu stess huwa t-triq tal-verità li toħodna lejn il-ħajja. Ejjew mela nfittxu li nsiru nafuh aħjar lil dan Ġesu, lil din it-triq. Għaliex kif nagħmlu dan? Billi nitolbu permezz tal-Vanġelu. Nsiru nafu aħjar kif ġab ruħu Ġesu, nsiru nafu l-Ispirtu tiegħu biex l-Ispirtu tiegħu jaħdem fina. U jew nresqu t-talbit tagħna lil-mulej. Nitolbu l-Alla l-Missier il-bnedmin kollha sabiex inwettqu l-pjan tiegħu ta' mħabba fil-waqt li ngħidu. Ikun li trid int. Ikun li trid int. Sabiex fissem il-mulej Ġesu, il-Knisja tirrappreżenta ruħha quddiem il-bnedmin dejjem lesta għall-maħfra u r-rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Ikun li trid int. Sabiex il-bnedmin jgħixu fis-sliem bejniethom mhux taħt il-qawwa tal-liġi, imma imħeġġin mill-imħabba. Nitolbu. Ikun li trid int. Sabiex il-ġustizzja tirrikonoxxi d-drittijiet tal-fqar u tippromuovi tqassim tajjeb tal-ġid. Nitolbu. Ikun li trid int. Sabiex il-maħfra u l-imħabba tagħna jiġu qabel kull att ta' qima li aħna nagħmlu. Nitolbu. Ikun li trid int. Ġewwa qalbna nistgħu nżidu it-talba tagħna. U Alla, inti taf li aħna mhux dejjem kapaċi nħobbu naħfru.
Għatina nitorbuk l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu nistgħu noffrulek dak li inti stess tajtna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. biex il-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej għala tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien nrodulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejja kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk, u l-qaddisin tiegħek jiberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej minn għandek tiġi kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnabit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rodulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li nar nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. U ħenna lina l-kol nitorbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U flimkien bħal aħwa nitolbu kif għallimna Sidna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, waffrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Iva molejn nitolbuk biex taħlisna minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina kbira tiegħek il-paċi fi qlubna u l-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dunub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi ta' mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu, il-ħaruf talla. Dak li jneħħi id-dunubiet tad-dinja. Fejn jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Saħħaħna mulej bitqarmina li għamilna biex arħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qoddim fit-triq it-tajba. Bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Jew nitolbu flimkien it-talba ta' Rożarju Mqaddes. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-tarb tagħna, eħla senna wieqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, aħlisna minn-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tagħmet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi memlija l-murej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi memlija l-murej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi memlija l-murej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi memlija l-murej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi memlija l-murej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi memlija l-murej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi memlija l-murej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twiet għalina u rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubietna ħlisna minn nar tal-infern. Ħulġinna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar bżonn li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu biddel l-ilma fil-inbit fit-tix ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu xandar is-salt Natalla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semajk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija il-Marejmjak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija, bil-grazzi memlija l-Marejmjak,
imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, aħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu trasfigura ruħu fuq it-Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la daħanix it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-Marijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħelisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl,
meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بقال ما نغفر للمنوهات علينا لا دخلنيش في التجريب ازداه لسنا مدني آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Slima rik Marija, bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġena l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om ta' ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slima lik lilek ngħidu. Lilek ngħidu aħna t-turufnati u li teva, lilek ntnidu aħna li nibku norfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela faqata tagħna dawwalejn dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina, u rina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijak u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semajk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بقال ما نغفر للمنوهات علينا لا دخلنيش في التجريب ازداه لسنا مدني آمين. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-munejmijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السياة الموتان آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Għall-erwieħ ta' purgatorju. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. الدول تديم يدفوهم Jistriħu fil-paċi. آمين. Nitolbu il-litanija. Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu ħnina. كريستو هنينا Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu ismana. كريستو اسمعنا Kristu il-qatt tal-btana. كريستو القتال بتاعنا Missier etern Alla. هنا لينا Ibn Alla li fdejt id-dinja. هنا لينا Spiritu qaddis Alla. هنا لينا Trinita qaddisa Alla wieħed. هنا لينا Imqazza Marija. اطلب علينا Imqazza Om Alla. اطلب علينا Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا Om ta' Kristu. اطلب علينا Om il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħnina. اطلب علينا Om tal-grazzja tal-Alla. اطلب علينا Om u xebba. اطلب علينا Om it-tama. اطلب علينا Om li żjed safja. اطلب علينا Om li żjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب علينا Om li tistħoq li mħabba. اطلب علينا Om tal-aġeb. اطلب علينا
Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Nitlob għalina għaddisa u malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Amen. Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena kollha li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu tarawem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen.
Alla, li f'dan is-sagrament ta' raġeb ħallejtilna t-tifħira tal-passjoni tiegħek, għattina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb għaddisa tiegħu. Imbierek id-dem mażis tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u immakolata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u Imbierek San Ġusepp, Arus Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.